Il-Gvern ħaseb sabiex permezz tal-budget 2016 iwettaq diversi miżuri li jtejbu trasport u l-infrastruttura ta' pajjiżna. Transport Malta se tinvesti 13 miljun euro f'bini u r-ranġar ta' toroq matul is-sena d-dieħla, 3 miljuni aktar mis-sena l-oħra. Ser inkomplu nħallsu lura l-ammont kollu ta' taxxa lil dawk li rreġistraw vettura matul 2005. Dan ifisser li sal-aħħar tas-sena d-dieħla se nkunu ħallasna lura b'kollox madwar 9.7 miljun euro f'taxxa li kienet inġabret inġustament minn gvern preċedenti. Qed ninkoraġġixxu aktar nies jużaw ir-rota bħala trasport. Għalhekk qed nestendu l-iskema ta' qotja ta' 15.25% tal-prezz fuq roti mixtrija inkluż dawk elettriċi. Il-massimu tal-qotja se ntellgħuha għal 250 euro. Fl-istess ħin, Transport Malta se taħdem fuq National Cycle Plan li tiffaċilita l-użu tar-roti fit-toroq tagħna. Ir-rota hija parti mill-ħajja tiegħi ta' kuljum, nuża kemm bħala workout to keep me fit u kif ukoll bħala mezz ta' trasport. Inħossni nasal iktar malaj, traffic free, fuel free u parking free. Qed ninkoraġġixxu x-xiri ta' vetturi elettriċi sabiex inkomplu ninċentivaw l-użu ta' vetturi żgħar u li jniċċsu anqas. Għal dan se tingħata qotja ta' 7,000 euro meta tinxtara vettura elettrika ġdida u tiġi skrapjata vettura antika jew inkella 4,000 euro meta tinxtara vettura elettrika biss. Dawk li jixtru vetturi ta' tip plug-in hybrid electric se jingħataw sa massimu ta' 3,000 euro. Vettura elettrika ma tniġġix u ekonomika u faċli biex tuża. Maintenance baxx ukoll. Aziendi li jinvestu f'vetturi hybrid jew li jaħdmu bl-elettriku, fl-ewwel sena ser ikunu jistgħu jinkludu fir-return tat-taxxa tnaqqis kapitali ta' nofs il-valur tal-prezz tal-vettura. B'hekk qed ngħidu wkoll li l-aziendi privati jkomplu jnaqsu t-tniġġis tal-arja. Dan huwa possibbli għaliex għandna Malta ekonomija b'saħħitha.